Ftit aktar minn 17,000 persuna gawdew mill-iskema tal-first time buyers li introduċa l-Gvern 7 snin ilu. Dan ħabbru l-Ministru għall-Finanzi waqt business breakfast mal-imsieħba soċjali, intramprenditori u istituzzjonijiet oħra bit-tema insostnu tkabbir inklusiv. Meta kienet jitkellem dwar id-dokument ta' qabel il-Budget tal-2020, il-Ministru Scicluna qal li dwar l-ifrankar tat-taxxa tal-bol fuq ix-xiri tal-ewwel proprjetà tagħhom il-pajjiż swietu 11 miljun euro fis-sena iżda ta' stimulu qawwi lill-ekonomija Maltija. Dwar l-iskema tax-xiri tat-tieni proprjetà, il-Ministru għall-Finanzi qal li din għadha trid taqbad iżda kważi 500 persuna bbenefikaw minnha bi spiża ta' 800,000 euro fis-sena għall-pajjiż. Il-Ministru Scicluna ta' elenku għal numru ta' miżuri oħra li għenu mhux ftit lil familji Maltin u Għawċin. Qal li mill-iskema ta' tnaqqis tat-taxxa tal-bol minn 5% għal 2% ta' dawk li jixtru proprjetà f'għawdex ukoll gawdew l-eluf. Semma kif ir-revużjoni tat-taxxa affettwat b'mod pożittiv lil 210,000 ruħ f'Malta bi spiża ta' aktar minn 11 miljun euro. Semma kif is-servizz ta' childcare b'xejn ta' għajnuna lil 21,000 ġenitur u servizz lil kważi 16,000 tifel u tifla. F'dan il-kuntest il-Ministru għall-Finanzi qal li Malta rnexxielha tagħmel qabża impressjonanti u tilħaq il-medja Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam mar-rata ta' parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol. It-tfal u l-familji tagħhom gawdew ukoll mit-trasport b'xejn. Din swiet lil pajjiż kważi 20 miljun euro fis-sena. Qal li tnaqqis fit-taxxa ta' dħul weda l-Gvern ta' Gonzi PN ma wettaqx, il-Gvern Laburista niżżel saħansitra rata minn 35% għal 25% u bekk laqad mod pożittiv lil 50,000 persuna. Il-pensjonanti wkoll intlaqtu b'mod pożittiv minn ħelsien mit-taxxa jew tnaqqis fir-rata tat-taxxa. Semma wkoll il-bonds ta' 62 plus fejn kważi 25,000 anzjan u anzjana intlaqtu b'mod tajjeb bi spiża l-pajjiż ta' iktar minn 3 miljun euro fis-sena. Quddiem l-imsieħba soċjali, il-Ministru Scicluna rrimarka li hija ta' sfida biex tamministra u żomm ir-ritmu tas-suċċess ekonomiku li nħoloq. Għandek challenges, sewweħ it-toroq, il-konġestjonijiet, jibdew telgħin, l-ambjent, il-klima, ġifieri dawn huma issa kif inti timmaneġġja s-suċċess. Il-Ministru għall-Finanzi qal li l-Gvern mhux biss qed iwettaq riformi soċjali iżda anki istituzzjonali. Qal li l-Gvern għaddej bi proċess li implementa rakkomandazzjoni tal-Manival u tal-Kummissjoni Venezja. Saħaq li s-surplus li qed jirreġistra l-pajjiż mhux ġej strettament midħul li l-pajjiż qed idaħħal mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. L-Ewropa qed tgħidilna li potenzjalment nistgħu nkabru l-ekonomija b'aktar minn 5% matul is-sena li ġejja, saħaq il-Ministru Scicluna. Dan filwaqt li l-Gvern kompla jnaqqas id-dejn nazzjonali u issa huwa 46% tal-prodott domestiku gross u mistenni jkompli nieżel taħt 33% fl-2022. Il-Ministru spjega wkoll kif żdiedet l-esportazzjoni tas-servizzi fosthom fis-setturi tal-gaming u finanzjarji. Dan filwaqt li l-esportazzjoni tal-manifattura naqset marġinalment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.